L-ispeaker tal-Kamra tar-rappreżentanti Anġlu Farrugia stqarr li l-Parlament Malti jista' jiffunzjona b'mod li huwa ta' eżempju għas-soċjetà. Għal dan f'messaġġ fl-okkażjoni tas-Sette Giugno fejn stqarr li tul il-pandemija tal-COVID-19 li laqtet lid-dinja, il-Parlament Malti baqa' jiffunzjona. Fil-fatt innota kif il-membri u x-xhieda li kienu msejħa jidhru quddiem il-kumitati komplew il-parteċipazzjoni b'mod elettroniku. Sar ftehim ukoll sabiex dawk il-persuni li jkwalifikaw bħala persuni vulnerabbli jipparteċipaw f'dawn il-kumitati permezz ta' faċilitajiet ta' video conference minflok ma jkunu preżenti fiżikament għal-laqgħat. L-ispeaker wera s-sodisfazzjon tiegħu dwar il-fatt li dan il-ftehim propost mill-uffiċċju tiegħu sab l-appoġġ taż-żewġ naħat tal-Kamra. B'dispjaċir semma l-protesti li saru biżwiet il-Parlament f'Novembru u f'Diċembru u qal li seta' kien hemm komportament aktar matur. Stqarr li fil-waqt li jemmen fid-dritt li wieħed joħroġ jipprotesta dan ma jista' qatt iwassal għal ksur tal-liġi fil-konfront tal-istituzzjoni tad-demokrazija parlamentari. Stqarr li tul din is-sena sar xogħol parlamentari kbir, iżda kien hemm talbiet għal rulings li fl-opinjoni tiegħu setgħu ġew evitati. Mill-aħħar diskors tiegħi tas-7 Ġunju tal-2017, il-Parlament Malti diġà iltaqa' 94 darba. Kien hemm aktar minn 100 laqgħa tal-kumitati parlamentari li llum jammontaw għal 15. Ġew ukoll mgħoddija mill-Parlament 39 liġi li fuq 3 minnhom biss saret talba għal division fl-istadju tat-tielet qari. Huwa veru li s-sedja ġiet mitluba 13-il darba biex tagħti deċiżjonijiet fuq punti ta' proċedura. Imma jkolli ngħid li fl-opinjoni tiegħi uħud minn dawn it-talbiet u nistqar għal dar rulings setgħu ġew evitati. L-ispeaker innota b'sodisfazzjon li kien hemm kooperazzjoni sħiħa bejn id-deputati taż-żewġ naħat tal-Kamra dwar numru ta' liġijiet u riżoluzzjonijiet li tresqu b'urġenza biex ikunu indirizzati b'rabta mal-pandemija tal-COVID-19. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.